Ben it-tifel tiegħi kellu 21 meta miet f'accident tal-karozza, kien passiġġier, kien isuq il-wieħed mill-best friends tiegħu. Għas kienu ħajorġa ta' kienar, kien ħajqot id-dar, mbagħad bdaqgħu ħada jisu ftehmu, għalli I'm just going down here. Kienu u l-girlfriend tiegħu fuq wara, u l-best friend tiegħu u l-girlfriend tal-best friend tiegħu quddiem. Kienet karozza minn daw tal-app, ma nafx ħaddu l-karozza biex jqogħdu jduru ftit. Tifel tiegħi kien għadu ma jsuqx, kien għadu ma ġabx liċenzja. Ben kien tifel. Marru jinnamraw il-gargur? Propjament l-ewwel marru, ma nafx, l-ewwel kienu bil-mixin, għax niżel bil-karozza bil-bas l-ewwel, intaqgħu x'imkien li swieqi, u mbagħad jisom naħseb kienu bored, kienu jaraw x'ħajamlu, ħajġibu scooters, u mbagħad iddeċidew ħajġibu karozza, għaliex Max għandu liċenzja, kien hemm karozza viċin ta' fejn kienu, u ddeċidew let's get a car. U ġabu l-karozza. Daru li top of the world li ġiżat faċċa ta' dar tiegħi, ġifieri l-aħħar ħaġa li rat tifel tiegħi my house, bażikament. Mbagħad iddejqu u kienu di l-Fiona, għax mbagħad skoprejt li ta' point kienu niżlu Paċeville, daru dawra mbagħad telgħu top of the world. Mbagħad kienu sejrin id-dar, bażikament huma ħabtu u huma sejrin id-dar. Kien baqa' 5 minutes sakemm waslu għand id-dar ta' Max, they never made it. Huma kienu qegħdin kif qed tajt inti passiġġiera fis-sitta wara? U ma kinux lebsin seatbelt? Le. Fil-karozza wkoll instabu żewġ fliexken tal-alkohol. Nafu kienu xed jixorbu? Kien hemm fliexkun tar-ram żgur u fliexkun insejt l x'inhu. Il-fliexkun tar-ram nista' ngħidlek jiena tat-tifel għax kienu ħobb ir-ram u l-fliexkun ħarġu mid-dar għax niftakar meta kien id-dar darbtej daħlu ħareġ, fil-fatt ma t-tieni darba tlu sa stay home. Tipal fejha toħroġ. L-ewwel daħal għax il-girlfriend tiegħu rida ġaketta, u mbagħad daħal għax nisa r-ram, għax hu kien jixtri ram tul biċipera li qed jiġor il-fliexkun miegħu. Ġifieri anke meta pereżempju n-nies jibdew jikkummentaw ħafna meta ikun hemm accidents għax fis-sakra whatever, jiena Max kien ma nafx għaliex ma kienx hemm provi li kien fis-sakra. Speed għadni ma nafx eżatt għaliex m'hemmx provi li kien qed jispidjaw. Però l-fliexkun ta' ben ta' ram naf li kien ġem jibdi u kien nofsu vojt. Issa kemm xorbu ma nafx. L-oħrajn kellhom drink huma. Tista' tispjegana naqra l-aċċident kif ġara? Li naf jiena kienu ġej minn top of the world, mill-gargur, sejrin lej swieqi. Bażikament ħabtu f'ħajt. Ħajt ma jħroġ minn postu, ħabtu f'ħajt. It-triq tidjieq ftit fejn ħabat, qasru ħajt fil-verità hija l-koxxa taf meta tajt koxxa tal-bieb, hemmhekk hemm gate kbira ta' farm. Hemmhekk ħabtu, ġifieri laqas bisħa full front, isu l-ġemp fejn id-dawl tal-driver. Id-driver ħareġ, il-passiġġiera ħarġet, il-girlfriend tat-tifel tiegħi hi ma tiftakar xejn miskina ħarġet, jew ħarġuha, insomma jaqfetu l-bib. Il-bib ta' fejn kien hemm it-tifel infetaħ ukoll. Però t-tifel tiegħi skont kif qaluli, skont kif smajt fil-qorti, indunaw li kien ħażin. Tal-karozza stess indunaw li kien ħażin. Sakemm ġew għadha xi ħadd kien hemm xi karozza għaddejja b'xi familja, kienu ġej minn xi parti, xi ħadd minnhom li għadu żgħar daqs it-tifel tiegħi insew ta' kien jaf it-tifel tiegħi. Apparentement ħareġ lit-tifel tiegħi u sa frattant wasal xi ħadd ieħor li kien joqgħod hemm l-insir tajt nafa. Luckily for me. Għalhekk sirt naf affarijiet iktar li ġraw. It-tifel sakemm niżlet isu forsi kienu 5 minutes, għalt li fihom no more than 5 minutes, kien ġa barra mill-karozza. Qed nassumi li ħasbu li qed imut, qed nassumi li provaw they bring him back, bażikament. From there, l-accident ġara 1:30 in the morning, ġifieri kien pallum 9 months, pallum 2 years, 9 months, 2022, dak kien rekord tal-traffic accidents in Malta, 26 accidents, fatalities, mhux qed ngħidu minn tilef saqajja għax kien hemm ħafna wkoll. Inti kif sirta? Next li kont naf, jiena ngħix waħdi, jiena t-tifel tiegħi, jiena u t-tifel konna, u l-girlfriend tiegħu xi ġast moved in dik il-ġimgħa eżatt. Għax minn ċili u bdejt niddejjaq kemm jisfruttaw mill-rents u affarijiet bħal daw tal-her to move in. Kif sirt naf? Kienu xi tlieta u xi ħaġa meta sirt naf jiena. Ġew il-pulizija, 2 young police, sweetest ever, ħabat il-bib, ċempet il-qampina u ma smajx, is-soltu ver nismax minn konet nistajni jidħol. Pero laqt il-bib għax kellet għasat jġildu. Smajt il-kelbet jimba u qomt u kelli feeling vera ek gravi. U fittix li zerbun tijaw, għas mux jgħatem, zerbun nisa ċavetta. U erġajt smajt il-qampina u għat hello, u smajt hello sinjura kif fatek ġaskonna fil-liġera xaħġa. Għafasser intu għu talaw daw il-ġiġ pulizija. Għaluli, x'għaluli ma nafx, ma niftakarx. Niftakar li minnaw l-isfel laqas bdejt nħu. Għasnaf kif kon bil-wieqfa naf li zammejt mal-ħajt. Għaluli biex imur l-isptar, għaluli għad ħazin, għaluli li kienet karozza mikrija, niftakar l-ewel question tijaj, għax tifel tijaj għaddis muwiex, ġivina għatman għot natilu.
ma kienx jisuq, mi żgur ma kienx jisuq, imma għatjinna forsi prova jisuqu, għax kienet jitalem jisuq. Għatlu minn kienet jisuq, għalli passiġġier kien it-tifel tiegħek. Hemmhekk kelli jisuq jiena f'A Bit of Hope għax taf aħna soltu ngħidu side id-driver tal-ġemp is-soltu l-iktar jolqota. U jien dejjem ngħidlu storja ta' ħabib l-ewwel funeral li kont li kien ġuvni ta' 17 li kien miet, badi biċċinino, u dejjem ngħidlu Ben, don't take someone's car, don't drive, be careful, dejjem say because you'll never get over it. U kien wara. U mbagħad qalu li have to go to the hospital. Minn hemmhekk qas niftakar kif ċempilt il-loħti, laqas niftakar għax ovvjament go to hospital kif. Accidenti or kien jiġri żgur kuk mort waħdi għax laqas kont qed inħossha ejja. Ġiet oħti għalija, morna l-isptar, kienu naħseb l-4:15 naħseb xi ħaġa kienu. Kif tħallna fl-emerġenza, tifel kien jgħat però qas ħares lej, kull ma ħares lejn waħda mill-speċjalisti ħares lej oħti, aħna u sejn fil-karza tela he's not with us, tela he left, Ben is leaving. Oħti bdiet nbili, no, don't say that, tela no. Ben tela, żgur. Kif wasalt għal dik Feeling, kelli feeling. Feeling strong ħafna. Skont it-tobba, probably ma kienx mid dak il-ħin, eżatt il-ġurnata ma nafux, għax imbagħad obviously they put him on the machines. Ma kelli feeling li mhux ħajġi d-dar. Kif tħalt l-isptar u rajtu hemm, just right which il-tabiba u ħares li oħti tela. U jkun qed jieħu nifs, ovvjament dak il-ħin taħseb jieħu nifs u everything. Ġi għamel 2 days, jiena kont ikun l-isptar miegħu tan u tara nifs tiela tajt iswadu ħaj, le tħossu iswadu ħaj. Xtaqt naqbdu nieħdu d-dar miegħi dak il-ħin. Tara daddulek vera cool dude, tara jisu hemm hawnhekk qed jikber. That's it, he never came home. Ġwejt ħalla. He was my life. Konna ngħix, jiena tlaqt il-missieru ta' meta kellu għan. Konna jiena hu. Fatt meta konna l-isptar, provajt inkantawlu f'idni għax konna nkantaw diska meta kien żar You and Me. U kien jagħmel li hekk għax jiena verstonata. U bdejt nagħmillu f'idni biex forsi jqum jekk jittili ma' wiċċi biex forsi he wakes up. Imma nothing, it didn't work. Ħabib tiegħu ġew kuljum, ġifieri kellna 2-3 days, his closer friends kienu hemmhekk. Jiena PhD teacher u għamil żmien, meta nħarsu ngħid laqas naf kif għamilthom dan l-affarijiet. Għax oħti tgħidli qas nifhem, qas nifhmek, qas ma naf. Noqgħod noħroġ barra minn ħdejh, nispjegalhom x'qed jiġri, nerġa' nidħol lura jidħlu tnejn pereżempju. Jidħlu xi ħadd pereżempju nagħmilha you're Rachel from Sweden għax tifel kien jħobbha ħafna, his family was his friends. He adored his friends, speċjalment dak li kien jisuq. Li dak il-ħin jiena xtaqtu jiġi l-isptar, għattilhom dejna dom tell Max, I'm not angry at him, għax jiena kont dejjem designated driver minn kont dejna nsuq jiena l-ewwel waħda li ġibti liċenzja meħbieb. Ġigu ġara xi ħaġa, jiena kont ħankunu. Imma qatt ma ġi, qatt ma rajtu, qatt ma kellimtu, kellimtu ftit qabel il-qorti, għax ġi kellimni. X'għandu bejnietkom? L-ewwel darba li rajtu, għannaqtu, I've been wanting to hug you. Thinking I'm going to remove the guilt. Led għax jiena soqt. Anke kont miexja pasta nagħmel u daħal xi ħadd fija u miet il-ħabib tiegħi mhux imma xorta ħnosni guilty jiena personali, assumejt li huwa hekk. Mhux qed ngħid li mhux toħossu guilty ma nafx, però il-feeling tiegħi li ħassejt u l-behavior fil-qorti kienet differenti ħafna. U n-nies bdew jgħidu li fjot tkunx daqshekk twajba, mhux għax twajba li hija nimmaġina jiena nirraġuna kif inħoss jiena. Ħudna lura naqra dak il-mument. Għal-moment tal-isptar? Għannaqtu? Il-dat tifel? Għatlu what happened. Għatlu what happened. Għalli, sejn konġa naf li l-girlfriend kienet għalet t-tissuqi, fil-verta mux kienet t-tissuq. Allura l-breathalyzer ma saċ jisir liru, għax il-breathalyzer jisir l-sewi bis. Ok? Meta jisir. U għalet t-tissuqi, 17-year-old, il-raġuni taħħa kienet illi being 17 ħasbet li muħataħer xej, jew tkun ta' minor, u to defend her boyfriend. Again, kulħadd għalli la kemm kienet quick di, kulħadd jaħseb ħażin jienat, no, I can understand, she loves her boyfriend għad defendih. Pero xinrajt il-body kemm kien differenti, xinrajt il-body kemm tal-pulizija mal-avukata tiegħi. U kienet a whole act, bażikament, literally 5-10 minutes of they told me not to drive, I wanted to drive. Kif jista' jkun inti qed tagħmelek, ħabib tiegħek qed imut hemm, qed jaħdmu fuq qed ituħ id-dem u inti ġie mbagħad inbidlef ftit u mbagħad isni bdejt nirrabja. Xorta ma xtaqx imur ħabs, ġifieri I didn't pursue the case, il-pulizija. What happened? Għallek. I don't remember. Għatlu you sneezed, the cat crossed, what happened? You were doing something with your girlfriend, kollox għatlu. I don't know, Fiona, I don't know. Anzi hekk. Tajt li il-proċess tal-qorti ħallik b'ħafna żjed mistoqsijiet mill-li tweġibiet. Fil-każ tiegħi
Fej daħal pulizija kont vera laki, għax kien vera uman. Fej daħal l-ewwel maġistrat, mbagħad inbidel u ġej maġistrat ieħor. Lejna rikornixxina ħafna anke dejjem jieħu ismi dejjem jiċċekki l-qegħdin hemm, ġifieri anke qajjat magħhom qed tibdew jaħlu l-ħin, ġifieri huma għamlu li setaw. Fej daħal l-espert tal-qort, fej daħal questions ta' kif mitben, jiena qbajt bil-question marks. Għaliex apparently l-karozza tirrekordja l-speed 35 km/h. Taf kemm darba milja jien oħti nitalaw l-istess post 35 km/h. So iktar uf animal ħajt ħanar xa jiġri. Ovvjament ma nagħmluhiex, imma kif jista' jkun 35 km/h. Imbagħad hemm question mark, imma kieku 35 km/h kieku l-bumper ma kienx ikun daqshekk il-bot. Imma mbagħad in-nies għaddew bil-karozza, forsi resqu l-bumper. So you end up thinking, ma fejn ħabat rasu. Kif miet dat tifel? Kif daw ħarġu nothing, daw marru l-isptar, telqu d-dar. Ma ġralhom xejn. U qiegħed wara u miet. Again, il-karozza x'injat kien hemm ħafna. Nies li xi tnejla ħadmu magħhom ġew ikellmuni wkoll. Qalu li fjo, nafu affarijiet, ma nistax nitkellmu, because we're tied by money, whatever. Affarijiet fis-sens you know, like naf jekk it's a rental car, forsi they don't check it properly. Dawk it-tip. Can I prove it? I don't know. Jiena l-Max, it-tifel għatlu biex tant kemm ħadd għatlu make sure you have a good lawyer, check about the road, għax kien hemm roadworks għaddejjin, u check about the car biex ma teħiex kollox inti, jekk inti taħseb li m'għamilt xejn. Għax qal li the car was a bit wobbly, għajdhom. Pretendejt l-avukat tiegħu għajd ħof dal-affarijiet ma daħal f'xejn. Okay? Fl-aħħar l-unika ħaġa differenti milli ħadet Mojra u nifhimha sew illi Max iddeċida li jgħid he's guilty. Guilty of negligent driving, għaliex we couldn't prove alcohol, we couldn't prove anything. But the fact li smajtu jgħid li he's guilty ma ġablix it-tifel lura, but at least I heard him say it. I am guilty. Ma derx li kien, you know, ma qala, I am guilty of negligent driving. Għax if anything, it was definitely negligent driving. Wanka ta' til involontarju. Til involontarju, eżatt. Minn dak żmien li midben it-toroq Maltin komplew imutu, in-nies ħafna minnhom kif qed ngħidu kienu żgħażagħ. Kull darba tisma' xi ħaġa, it takes you back. You relive it every time. Nibda nimmaġina l-parents, nibda nimmaġina l-pulizija sejrent il-parents. Panic attacks jirdew jiġu anke tisma' ambulanza xi kultant. Jerġgħu jinqalgħu dal-affarijiet kollha. Semmejna ħafna affarijiet, ovvjament fejn tħol drogi, alkohol, ovvjament jiena għalliema. Ġifieri sfortunatament għalija m'iniex ottimista bħal ħadd ieħor. Nemmen li hemm tajjeb f'kollox, okay, u għadni nemmen fl-individwu. Però peress li l-għalliema u jiena naħdem ħafna ma' teenagers naf illi ngħidulhom affarijiet bħalissa. Ma ħafna nies they want to try things on their own. Jena tifel tiegħi naf kif rabbejtu kon ngħidlu Ben, if you're in doubt, call me. Niġi għalik, naf kemm darba kien jagħmel ma tiġi għalik anke fis-sitta filgħodu. Ovvja niġi għalik, ovvja. Dakinhar ma m'għamilx. Inti ma taħsibx ħadd tkun inti. Inti taħseb li inti, speċjalment dak l-età, you're invincible. Naf li forsi taħseb li iż-żgħażagħ, forsi bħalma kont jien, avventurużi, rridu nskopru għalina nfusna, ma ovvjament inċaħat li ġarrab, ċaħat li il-messaġġ tiegħek jiswa ħafna iktar minn tiegħi pereżempju. X'inhu l-messaġġ tiegħek? Jiena kif għadlek nagħtem mal-istudenti, meta tagħmel każ personali, isu iktar they home in kif tajt jgħidu I don't want to be a Ben or I don't want to be a Max. Xaħad darba saqsini, nsejt minn kien xaħad darba saqsini, għalli could it have been worse u minn kilmi għalli tipo kif jista' jkun worse, you lose your child. Nothing worse can happen than you lose your child, but it could have been worse for me and for Ben. Kuku Ben kienet jisuq u torta Ben mit il-best friend tiegħu, jien ma kontx nirkupra għadha ħażin bħalissa, ma kont ikun ħażin għal Ben għax Ben żgur. Probablement xorta kon nitilfu l-Ben. Knowing Ben, xorta kon nitilfu. Allura ngħidulhom dil it-tfal, ngħidulhom it's bad in both ways. If you're the parent of the one who was driving, nispera, minn il-parents tiegħu taw każ ma nafx. If you're the parent of the one who's dead, ma toħroġ minna. Jiġi jkun hemm ġranet fejn laqas biss nkun naf kif għomt fil-għodu, huma x'għandi l-annimali bil-forsi tnoħroġ il-kelb, tengo għandi il-kelb u tates. Ovvjament għam il-familja ma jiena ngħix waħdi. U titmur l-iskola, jiena mort xogħol mal-ewwel ġifieri l-funeral kien is-Sebt u Monday mort l-iskola għax jiena l-istudenti li jżommuni għaddejja. Nemmen ħafna iktar milli nemmen fil-kbar, sajna kbira, nemmen fiż-żgħar. Bażikament, u naħdem magħhom. U jisaqsuni ħafna affarijiet. Ġifieri nista' nitkellem hekk għax tant kemm imdorrija mal-istudenti jisaqsuni affarijiet blant. U I don't go ahead, ask me whatever you want. Però u x'isaqsuk? Jisaqsuni where the injuries were, how I changed after it happened. How did you change? Jien kont bnidma ottimista ħafna, bnidma
ma snajt motiv, I was complete. Kontili ngħix waħdi, ma I never felt lonely, I was complete. Iżda tifel tiegħi mhux li ġifieri kien Anġlu kif għadlek ġifieri kien jinkwetani like any child. U konna nargumentaw ħafna. Però bħala PhD teacher kon vera ndejqu miskin. Però konna fli we had a very good bond, speċjalment fl-aħħar sajf, għalhekk is-sajf vera imbati ħafna. Fl-aħħar sajf konna sirna vera close. Kien sab xogħol li oġbu, girlfriend toġbu, kien jgħid id-dar, konna nagħmlu ħafna affarijiet flimkien. Kont qed inwasslu kull imkien kważi fejn soddu ngħidlu ma ben naqbad bass, ma nafx għalfejn dak is-sajf. Ma you want to conform kien jagħmel li Jack il-kelb. Jrid joħroġ għax Jack il-ħobb il-karozza kien jagħmel the dog wants a drive biex imur għalih. Except that time. That time no, ma melix, ma għalix ejja lija jew jinnaf jew ma naħseb aħjar tiġi lija inti u bajt il-flus u mbagħad inti jomlok, għax ġieli kien jagħmilha. Ma melix. Issa irrid insib xi ħaġa x'nagħmel ħin kollu biex nieqpa' dejja. I have to stay busy all the time. Kif ikollok minuta kwieta? X'inhu ma l-ewwel ħsibijiet tiegħek kif ikollok minuta kwieta? Jien mhux ħanerġa' naraħ. Ħafna nies li luckily for them their faith keeps them going. Jien mhux għax ngħid jien trabbejt Kristjana kont Kristjana ħafna, però kelli ħafna questions dejjem. I believe a bit in everything and a bit of nothing. Illum nista' ngħidlek, naħseb kont qed titkellem Ġajel, ġew ħafna coincidences the past 2 weeks fej jiena għamilna nagħmel journaling, nikteb ħafna. U għamilt żmien kont waqaft. Kont għamilt 2 years waqaft. Meta qabel ma mitben, 2 years waqaft. Il-girlfriend tiegħu kellha diary tal-Little Prince, ma nafx fl-istorja tal-Little Prince, u jien kelli diary ukoll. Kien ilu 2 years ħdejja. U għalti writing it Fiona, dak il-lejl tal-accident, naħle fuq Ben, dak il-lejl ta' accident, bdejt nikteb fih. U bdejt nikteb kemm xtaqt li per eżempju tajtu familja, jgħin ġejt minn familja kbira ħafna, a bigger family, bla bla bla, insomma, but now we are 3 instead of 2. Flo, me and him. U kont nikteb fuq il-Christmas, this was September, u xaġa għalt li stop. Għalaqt il-ktib 125, l-accidents are 130. Ma ġajċ missejtu il-ktib. Mbagħad bdejt nikteb ħafna wara, issa qisu 2 years after li mitben bdejt erġa' nikteb. U ftitilu ktib xi ħaġa li I need to do something for Ben għamilna affarijiet. Imma qisu education wise. Għax nibda nara, pereżempju tfal indifferenti wkoll. Semmejna ħafna drugs. We mentioned speed. We didn't mention the roads. It-toroq ta' Malta, ma nafx elephant in the room, I pointed it every time. We can't say we have good roads. It-toroq ta' Malta għandna problemi, ġili tkun tissuq f'daqqa waħda you avoid a pothole. Ġrat li ftitilu. Issa ranġawa. Ġiri dajk inti qiegħda f'triq dejqa. And you avoid a pothole all of a sudden, issa ngħidu going at 60, which is an average speed and a road of 60. An accident can happen. Ġiri, we have to take in consideration lighting, roads, the state of the mind. Għax okay, forsi people are drunk or forsi they are, imma the roads as they are doesn't help as well. Jew qed issuq fix-xitwa pereżempju jtiru daw il-bollards li għamlu tal-plastik ma jkunux mimlin, tiġi quddiemek. Ġiri, ma nafx fejn l-affarijiet jisu responsabilità ma teżistix. Ngħidu għażażaħ, però fil-verità mhux aħna l-eżempju. We are the example. And we don't give the example. They look up to us, they don't listen to you, they watch you, they know what we're doing. X'tixtieq li joħroġ minn din l-esperjenza? L-ewwel net, kif jiena kont fortunata fejn daħal il-qorti ħassejtni sin. Ħafna nies batuli messages meta raw li tipo like I speak, I don't care and I speak. Għalu li, for example, in my case, people were rude to me, police were rude to me. Ġiri inti il-relative tal-vittma u tiġi isek il-culprit. Kif qalet il-kas Mojra kien hemm qal pereżempju il-rapport kien ħażin. I liked hearing you, kemm int hekk, jien kont hekk darba bħalek vera nemmen li mhux apposta, ma nemminix, u jiena ngħidha ma nemminix, ċerti affarijiet ma nemminhomx li mhux apposta. Għamin ngħidu kif inhi anke fertilizer, ngħidu fertilizer bil-forsi tidħol. Jien ma nemminx li kulħadd ħajkol fertilizer, nemmen li jekk inti tifel jew tifla ta' xi ħadd, dik ħadd tisparixxi. No matter the color, dik, speċjalment f'pajjiż żgħir fejn kulħadd jaf kulħadd. Ġifieri hemmhekk m'iniex ottimista, hemmhekk iż-żgħir il-bniedem komuni bħali dawk li naqalawha nagħmlu eżempju jina. Ma t-tama tiegħek x'inhi? It-tama tiegħi x'inhi? Biex inqumu xi darba. Xi darba nqum li min hemm fil-poter xi darba jkollu kuxjenza. U jgħid jien ma nifhimx kif imur norqod, inkun naf li għawda l-accidents kollha. Kont qed nispjega xi ħadd li pereżempju jekk student tiegħi laqas biss għallimtu, qiegħed f'wing oħra tal-iskola tiegħek kbira ħafna li weġġa, xorta nħossni guilty li forsi bdejt nagħmel xi ħaġa. Ftit ilu xi ħadd semmi li student li kelli ħafna sin ilu l għandhom 40 l-ewwel studenti li kelli jiena li kien għamel suwiċidju. Naħseb xi 10 years wara li għallimtu, qas għallimtu, kien student qatt ma kont għallimtu. Xorta ħassejtni guilty, forsi kien hemm xi ħaġa x'tagħmel. Kif jista' jkun dawn in-nies qegħdin fil-power jistgħu jmorru jorqdu
ma jagħtuk xejn. Ma nistax nifhimha, jien hemmhekk ma nifhimhom żol affarijiet.